ċifri dejjem jikbru ta' dawk fl-ilma mitfunin. Saret ħaġa li tant drajna u ninsew li dawn bnedmin. Il-kundanna waħda tagħhom il-ġilda b'kull skur. La ma nifmu li rabathom jerqu f'baħar ta' dulur. Spiss ninsew li Maltin bħalna għad li forsi ma jurux. Et jissiltu ma' mewġ ieħor biex fil-faqar ma jerqux. Min isofri inġustizzja fuq ix-xogħol jew għat-twemmin qiegħed jereq mingħajr ilma u smat qar minn klandestin. Wasal iż-żmien Maltin wawġin ma' solidali ma' xulxin nuru bil-fatti li d-destin nistgħu nibdlu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawġin ma nistgħux niġu magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. It-tbatija tal-maħqura ta' min huwa emarġinat m'għandix tkun indifferenza b'egoizmu intenzjonat. Kulħadd għandu dritt li jikol ħolqien tal-lab dinjità. Ma nistgħux naqgħu nqumu għaliex ngħixu f'kumdità. Wasal iż-żmien Maltin wawġin mod solidari ma' xulxin nuru bil-fatti li d-destin nistgħu nibdlu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawġin ma nistgħux niġu magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. Minnu minnek jiddependi jekk id-dinja tkun x'aħjar, jekk neħu l-amal tagħna biex naraw ftit aktar ċar. Wasal iż-żmien Maltin wawġin mod solidari ma' xulxin nuru bil-fatti li d-destin nistgħu nibdlu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawġin ma nistgħux niġru magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. Tagħna l-bnedmin. Wasal iż-żmien. Proset hemmhekk il-Neville bil-kanzunetta tiegħu wasal iż-żmien stinnek tiġi ħdejja. Kontu qegħdin taraw in-numru ta' televoting għalhekk it-telespettaturi kollha li jogħġbithom il-kanzunetta wasal iż-żmien ta' Neville jistgħu jivvutawlu billi iċemplu. Kif inti? Tajjeb. Kif inhu għaddej is-sajf tiegħek? Rajta, xogħol, ħafna xogħol ovvjament. Ħafna xogħol, għaliex? Bħalissa l-iktar li konna Immaġina tiġijiet, tħattaw tiġijiet, tiġijiet. konċerti u hekk, insomma. U filmin bħalissa ġed nippreparaw għal-drama s'issa ta' li jibdew f'Settembru li ġej, għal jrid. Ġifieri, dejjem għaddej minna ħal-oħra, ma ngawdu xorta, ġifieri mhux problema. Jina xilek b'xi mod iddaħħal xi ftit holidays jew Ejwa, ejwa, sifer ejwa, xi ftit mela, jew mela. xi ftit il-baħar. Mela, mela. Importanti dan huwa l-ewwel naħseb sajf tiegħek miżżewweġ u x'hekk. Le, It-tieni. It-tieni wieħed. Insomma, wieħed u nofs. Wieħed fin-nofs tas-sajf. Tinta tija daqxej l-importanza l-mara għalli għal-kem Sara nsalmula minn Insomma, hawnhekk ikolla daqsi iktar minni. Għandha l-impenji tagħha wkoll għaliex naħseb id-drama vera juħdu ħin. Jew ħafna ħin. U bħalissa qed naħdmu flimkien fl-istess wieħed, imma tiskanta ħafna drabi jew ikollha u jiena ma jkollix jew bil-kontra. Differenti, allura ikun daqsxejn iktar diffiċli għalikom biex forsi tiltaqgħu. Importanti nsibu daqsxejn quality time. Meta ninsabu 15 il-boss mill-konkors kanzunetta Indipendenza, kif tipprepara lilek innifsek meta jkun ġej xi konkors? Dejjem differenti, jiddependi l-song li jkolli f'dik is-sena partikolari. F'dis-sena ġifieri hija xi ħaġa tiegħi ħanagħmilha kollox jiena, ġifieri isu preparazzjoni
mi nifsi, fimt, ġifiri t-studja lyrics, tara kif ħatamilhom, tara x'ħed tippreżenta fuq il-palk, ġifiri ma mux li ħanoqgħod taf kif nlaqqa ħadd ieħor miegħi ġieli pereżempju jkollok jew Zeffina miegħek jew backing vocals. Kif se jkun il-performance? Le, il-performance tiegħi ħankun waħdi fuq il-palk, ġifiri u mhux se jkun hemm ħadd iktar miegħi. Allura pjuttost iktar relax, iktar sempliċi. Meta jkollok xi ħaġa titkellem però ma' Sara pereżempju jew ma' xi ħabib tiegħek partikolari jew nkella taħdem kollox waħdek? Ukoll jiddependi. Le, ma f'dal każ. F'dal każ tkellimna ftit, imma darba ħallita f'idejja. Is-sena l-oħra kelli performance kont ħadsem is-sena l-oħra kont ħallejt kollox f'idejja. Darba isni ħadd kollox jiena, m'hemmx affarijiet kbar. Kemm il-sena idi li qed tieħu sehem inti? Ma nafx naħseb xi 8 jew 9 darbiet. Ilek. Ejwa. Tu pjaċir fl-atmosfera ta' differenti, għal-festival joġobni għax l-ewwel net il-fatt li jsir barra. U għed mill-ftit festivals li għaw bil-lingwa Maltija. Bil-lingwa Maltija, dik vera. Ġifiri, l-lum il-ġurnata issa surreġa qabdu daqxejn festivals oħrajn, imma dan il-festival partikolari għamil żmien kien l-unika wieħed li kien għaw bil-lingwa Maltija. Ġifiri, jena nħobba ħafna lingwa Maltija, allura su dak. Konsa saqsik, inti blim lingwa tippreferi tkanta, rajnik tkanta anke bit-Taljan. L-iktar nħobb bit-Taljan. Bit-Taljan, imma mbagħad il-Malti huwa simili ħafna tat-Taljan, il-mod kif jitqassam fil-kanzunetti u hekk, allura isu mbagħad nippreferi l-Malti pereżempju mill-Ingliż jiena. Mill-Ingliż. Però ħaġa tal-iskantament l-Ingliż nitalmu mal-ewwel u l-Malti ndhom iktar biex nitalmu. Bħala lirika ġifieri. Tiskanta il-Malti anke. Il-Malti huwa l-lingwa tagħna. Li titkellem bil-Malti. Ejwa, imma l-iktar li ndhom biex nitgħallem bħala lirika fuq kanzunetta huwa bil-Malti. Xi ħaġa fil-moħħna. Kif tara lilek innifsek minn 10 snin oħra? Naħseb li jekk inkompli għaddej kif għaddej l-lum il-ġurnata, ġifiri impenjat b'affarijiet li nħobb nagħmel. Ovvjament il-familja tkun għadek ġifiri tkun part importanti mill-ħajja tiegħi, ġifiri illum hija tajjeb ħafna, jekk inkompli sejjerek tajjeb ħafna. Qed tgħix il-mument u tu pjaċir bih. Ekku. Għandek xi proġetti għal-futur li qed tippjana ma nafx singles li forsi toħroġ jew? Għandi xi ħaġa f'moħħi. U bil-Malti, ġifiri li nixtieq nagħmel issa ġifiri hija naqqat kollezzjoni ta' kanzunetti tiegħi stess li ġa ħadd f'affarijiet oħra bihom festivals u anke personali f'affarijiet differenti u affarijiet materjal ġdid naqgħadhom flimkien u forsi noħroġ xi ħaġa ġifieri. Toħroġ album. Parti mill-karriera. Music videos titħajjar tagħmel. Naf li jiswew il-flus, naf li jiswew ħafna ħin, ġifieri. Ma mhux dik li tbeżżani għax inti meta tkun f'dawn l-affarijiet, fatt li tagħmel filming għal-drama, tagħmel filming għal-video, fimt, ġifieri. Mhux qatt ma tħajjar tgħadni, però għandi pjan f'moħħi ma lissa mhux se nitkellem xejn fuq. Amma għandi idea li nixtieq niżviluppa u parti minnha ħad tkun music video żgur, ġifieri, ma għada embryo. Ok, imbagħad x'qed tistenna li ssib il-ħin, qed tistenna li ssib. Le, biex taħdem magħhom. Just għax ma tinvolvix lili biss. Qed involvi nies differenti u ġa bdejna niddiskutuha, imma qed nistennew li kulħadd ikun fil-ħin it-tajjeb li nibdew naħdmu fuqha, ġifieri delwaqt ta' ġifieri xi ħaġa li by the end of this year nibdew żgur, ġifieri. Il-proġett li jmiss, ġifieri, il-proġett li jmiss. Hemm xi kantanti u kantantek li tarhom bħala l-idoli tiegħek internazzjonali? Freddie Mercury. Jiena Freddie Mercury huwa l-persuna li bih bdejt nħobb il-mużika. Il-Queen. U għal-persuna li nammira bħala performer ħafna, għax kien bravu ħafna, apparti vokalment, apparti kemm kien bravu fil-mużika, ġifieri. Kien kontroversjali però ħafna. Imma jiena l-kontroversja tiegħu għalkemm hemm affarijiet ovvjament li ma naqbilx magħhom. Imma on stage x'kien jagħmel x'ma kienx jagħmel, il-fatt li kien differenti, kien joħloq affarijiet u kien uniku. Kienet xi ħaġa li dejjem faxxinat. Ifhimna ħafna drabi anki jekk issem pereżempju l-kantanta Madonna tiġini f'moħħi bħalissa, ikunu acts li tiġbed il-medja lejk u iktar iddum tissemma ġifieri. U toħloq trends ħafna drabi, ġifieri pereżempju Madonna stess tivvinta xi ħaġa u kulħadd jagħmel bħala pereżempju, ma toħroġ xi ħaġa ġdida u teqleb il-moda jinnaf. Hekk ġifieri daw in-nies li jagħmlu jħolqu xi ħaġa tagħhom u n-nies huma jispiċċaw is-segwaċi tagħhom u anke minn ma jsegwihomx. Jispiċċaw jagħmlu bħalhom. U mingħajr ma trid anke għax jispiċċaw news item, jiġifieri anke jekk ma tkunx forsi fan partikolari tagħhom,
ħana raxamlet, ħana raxamlet. Dejjem tistennija b'xi ħaġa ġejja, ġifieri tajt ħatamel xi ħaġa tajt ħana raxamlet. ħana raxamlet. Jiena nawguralek għas-17 ta' Settembru konkors Kanzunetta Indipendenza. Good luck. Thank you. Jiena hopefully nkun hemm ikun ara. Thank you. Enjoy sallili għal Sara wkoll. Grazzi mill-qalb Grazzi ħafna. lil Neville Refalo hemmhekk u hawnhekk għaw it-tim ta' Żbuħija.